L-isem tal-Missir, tal-Leben, tal-Spiritu Santu, amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Ħoti u narfu ħtijiet ta' biex niċċelebraw tajjeb dawn il-misteri qaddisa. Ngħidu flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox ilkom ħuti li jiena dibt ħafna bil-sieb, bil-kliem u bil-emil u bil-ħallejt birijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, il-Anġlu qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfinna rubietna jwassalna fil-ħajta dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla li tħares lil min jittama fik mingħajrek xejn ma jiswa, xejn ma hu qaddis. Kattar fuqna l-ħnina tiegħek u kun int li taħkem fuqna u tmexxina ħalli neqdew tajjeb bil-ġid li jgħaddi hekk li narfu norbtu ruħna minn issa mal-ġid li jibqa' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu xaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Qarim il-ktieb tal-profeta Ġeremija. Il-kelma li ġiet il-Ġeremija mingħand il-mulej. Qallu, u inżel għand il-fuħari u hemm jiena nsemmek kliemi. Jien inżilt għand il-fuħari u sibtu qiegħed jaħdem fuq ir-rota. U hekk kif il-ġarra li kienet jaħdem ħarġitlu ħażin, kif jiġrilu t-tafal fidejn il-fuħari, dan reġa' għamel oħra minna kif oġob lilu. Imbagħad il-mulej kellimni u qalli, Dar Iżrael, jaqgħu ma nistax nimxi magħkom bħal dan il-fuħari, oraklu tal-mulej. Bħal ma hu tafal fidejn il-fuħari, hekk intom fidejja, Dar Iżrael. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Ngħidu flimkien, ħieni minn falla ta' Ġakob isib l-għajnuna tiegħu. Ħieni minn falla ta' Ġakob isib l-għajnuna tiegħu. Faħħar ruħ tiegħi il-mulej, infaħħar il-mulej tul ħajti kollha. Nanni lill-Alla tiegħi kemm indum ħaj. Flimkien, ħieni minn falla ta' Ġakob isib l-għajnuna tiegħu. La tittamawx fil-kbarat għax il-bniedem ma jsalvakomx, ma li toħroġ ruħu lejn l-art jerġa' jmur, jintemmu dakinhar ħsibietu. Flimkien, ħieni minn falla ta' Ġakob isib l-għajnuna tiegħu. Ħieni minn falla ta' Ġakob isib l-għajnuna tiegħu. Min għandu t-tama fil-mulej Alla tiegħu li għamel is-sema, l-art u l-baħar u kull ma jinsab fihom u li jżomm kelmtu għal dejjem. Ngħidu flimkien, ħieni minn falla ta' Ġakob isib l-għajnuna tiegħu. Iftilna qalbna mulej biex nifhmu l-kliem ta' ibnek. Il-mulej ma'kom. Ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu. Tixbaħ ukoll is-saltna ta' smawiet lil xibka mitfuqa il-baħar li fiha jinġabar minn kollox. Meta timtela jitellowha x-xatt u joqogħdu bil-qiegħda jiġbru fil-kannistri dak li jkun tajjeb u jarmu l-ħażin. Hekk jiġri fit-tmiem id-dinja. L-anġli jħorġu jifirdu il-ħżiena mill-ġusti u jixħtuhom fil-ħuġġieġa tan-nar. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-tagħżiż ta' snien. Kollu fimtuh dan iva qalulu. U qalilhom għalhekk kull kittieb li jkun sar dixxiplu tas-saltna smawiet jixbaħ lil wieħed sit li mill-ħażna tiegħu joħroġ sew il-ġid u sew il-qadim. Meta mbagħad Ġesu temm dawn il-paraboli telaq minn hemmhekk.
Hu diezis din hija l-kelma tal-mulej Tifħir lilek Kristu. lilek Kristu. L-aħwa żgur illi aħna nafu illi Alla dejjem għamel it-tajjeb, dejjem għamel dak li hu bżonn jus għal ħajja ta' dejjem ta' kull bniedem illi hu ħalaq tant imħabba. U dan huwa l-każ illi nisimgħu l-ewwel qari. Il-fuħari jieħu paċenza kbira, jieħu biex dak il-ħin prezzjuż biex jibni dak il-vażun li jixtieq jagħmel. Imbagħad jagħtih dak il-ħin perfett biex jibqa' iżommu fil-forn u hemmhekk meta jieħu il-ħin proprju tiegħu dan il-proġett tiegħu ikun komplet. Imma komplet sa ċertu punt għax imbagħad awtomatikament irid isebħu b'xi pittura fuqu, eċċetera, eċċetera. Il-kwistjoni tagħna hija din. Il-mulej lilna ħalaqna dejjem bi skop għaddis. Skop biex aħna nkunu dejjem lesti illi mhux biss aħna insiru sinjuri bl-imħabba li jaqsam magħna Alla, imma wkoll aħna stess mal-proxmu tagħna. Kif sejrin niftħu qalbna u narfu verament li f'dak il-proxmu li aħna qegħdin ngħinu aħna qegħdin naraw lil Alla stess. U b'din l-imħabba li rċevejna aħna wkoll qegħdin nittrażmettu lilha lil ħaddieħor biex dan ukoll jikber bħalna fil-qdusija. Kemm hu sabiħ nirriflettu l-aħwa dik lid sabiħa marbuta mal-qalb. Il-qalb li dejjem disposta biex tagħmel ġid dejjem trid dik lid dejjem lesta biex tilqa' din l-imħabba biex hi titrasforma kompletament f'ideali sbieħ, ideali mimlijin b'kuraġġ b'tama lill-oħrajn. U dan narawh tant ċar meta il-bniedem ikun olistiku, meta l-bniedem ikun pożittiv, meta l-bniedem ikun altruista, dejjem miftuħ għall-oħrajn. Imma dak li jkun negattiv fil-ħajja, dan ma jarafx dawn it-talenti, dawn id-doni, dawn il-grazzi illi Alla taħ u allura iżommhom għalih. Ikun egoista. Alla qatt ma huwa hekk. Alla huwa dejjem dak li jinfetaħ għalina. Jaraf li għandna bżonn l-attenzjoni tiegħu. Jaraf li għandna bżonn il-pariri tiegħu. Għalhekk il-kuxjenza tagħna dejjem turina it-triq, it-tajba. Ħalli aħna nkunu dawk li dejjem qegħdin bħala l-ambaxxaturi vera ta' dan Alla, dejjem lesti illi inwassu il-bxara tajba. Il-bxara tajba li tagħti il-ħajja lill-oħrajn għaliex hija il-kelma tal-Alla. L-aħwa, dawk illi huma interessati li jagħmlu l-ġid qatt ma jħarsu lejn l-ambizzjoni tagħhom personali, imma dik li hija r-rieda tal-Alla. U għalhekk dawn ikunu miftuħin għal kulħadd mingħajr limiti, mingħajr eċċezzjoni ta' xejn, biex dejjem jaqsmu mal-oħrajn dawk li huma qegħdin jgħixu grazzi għal dak il-kuntatt li għandhom mal-Alla, grazzi għal dak il-ġid li żara fihom. U aħna dik il-bissima, dik il-kelma, narfu verament min għandu bżonn dik il-vera karità u mħabba. U l-dawn nejnuħ, dawk imsieken illi jridu jibqgħu jgħixu fid-dlam, awtomatikament se jkomplu niżlin fil-ħama tal-ħajja tagħhom. U għalhekk kif qed jgħidilna l-Evanġelju stess dawn jintremew għaliex għax huma stess iddeċiedu illi joqtlu lilhom infushom, ma jkomplux jikbru fl-imħabba tal-Alla. Imma jarfu biss dawk id-debbolizzi, dawk il-modi kif għal-jum huma tajbin, ma fl-istess ħin dawk li jiddisvijawhom mill-triq tal-ħajja. Aħna l-aħwa għandna din il-missjoni. Bħalma għandu Alla, bħalma kellu Kristu fi żmienu illi jagħmel it-tajjeb lill-oħrajn. U min dak li hu lest verament illi jimita l-Kristu fil-ħajja tiegħu, awtomatikament żgur li dan sa jilqa
dawk il-100 fil-wieħed ta' dak kollu li jkun għamel mal-oħrajn minn id l-istess Alla. Alla li verament jara fil-dan kli jkun bħala dak li verament u segwaċi vera tiegħu u mhux tal-isem. Ejjew illum nagħmlu dan l-iskop tal-ġurnata tagħna l-imħabba illi dejjem tiftakar illi hija lid propja u l-qalb propja talla. U minn dan lat il-soċjetà, id-dinja in ġenerali tkun dejjem dik li qed tikkonserva dak il-ġmiel li għamel fil-kreazzjoni Alla għal ġid ta' kulħadd. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Ejjew issa nippreżentaw it-talbiet tagħna, speċjalment għal dak kollha li għandhom bżonn il-pariri tagħna, l-imħabba tagħna, id-direzzjoni, il-gwida tagħna, ħalli int mulej tatina dak l-isforz ħalli ngħinu l dawn in-nies qalb kollha għal dan nitolbu ismana nitolbu mulej. Għal dawk kollha illi huma morda u għandhom bżonn dik it-tama, dik il-kelma sabiħa, dik il-bissima sabiħa, ħalli aħna nkunu dejjem pronti biex nagħmlu dan magħhom. Għal dan nitolbu Ismana nitolbuk mulej. Għal pajjiż tagħna ħalli dejjem jibqa' maqut u dejjem ikun xempju ta' pajjiżi oħrajn. Pajjiżi li jista' jkun li forsi tilfu dik il-grazzja li jkun jafu l-Kristu fil-ħajja tagħhom. Għal dan nitolbu Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk kollha li ħallew din id-dinja ħalli jint mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Għal dan nitolbu Ismana nitolbuk mulej. Nirringrazzjawk mulej tal-li dal-għodu wkoll qiegħed takkumpanjana hawnhekk fit-tempju tiegħek ibqa' magħna dejjem ħalli dejjem inkunu dawk lesti disponibbli u b'imħabba kbira biex nagħmlu irda tiegħek. Nagħmlu t-talba f'ismek Kristu Sidna. Amen. Itolbuħudu biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla il-missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir glorja ta' ismu għat-tiġid tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nitolbu. Ila mulej l-offerti li qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti tajtna bit miftuħa u bil-qawwa tal-grazzja tiegħek għamel li dawn il-missieri tas-sema jaqazzuna fil-ħajja ta' issa u jwasluna fil-jena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq ta' sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien inroddulek ħajr. Għad li xejn ma jeħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna inroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li natuk ma jżilek xejn fik innifsek imma lilna jiswilna għas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissibu mal-tajja tal-anġli u fer kbir infaħru u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-armija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis ta' sewwint mulej inti lajn ta' kull dusija, għaddes għalek nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Spiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejnata biex rajibati għal-ħobs ta' il-ħajr qasam tal-disċiplu tiegħu qal. Ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li ngħata għalikom.
Ekku kol wara li l-kalċi raġarat il-ħajr tal-disċipli tiegħu qal. Ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdidi bħal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom għal-medmin kollha għal maħfra ta' dubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Hu deżiż dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferlaw minn tiegħek, nistennewk sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax jogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jqadna f'ġisem wieħed li nardietu semmi l-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf l-imħabba flimkien mal-Papa Ljun 14 mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħudna li raqdu bit-tama tal-awmien, ftakar mulej fil-mejtin kollha tagħna. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu katililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u mal-Marija, ma' San Ġusepp u mal-Apostlu l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil magħhom faħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier ta' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew issa ngħidu kit-talbek sabiħa li Kristu nnifsu għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltatek. Ikun li titrint kif is-sema għadha fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna d-dubietna palma nafru minnu ħatja l-inna, la daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna tulbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu għax tiegħek jassaltna l-qawwa l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim natikom islim tiegħi. La tħares lejn dubietna, iżda ħares lejn fidi ta' Knisja tiegħek, għad jaslimu laqda li trid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-dubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-dubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-dubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan u l-ħaruf talla dan dak li neħħi d-dubiet tad-dinja ħeninu ma dawk li mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda ngħid kelma waħda u ruħi tkun infeqa. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu iħarsuna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment.
Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Ħelin dawk li jħennu għax huma jsibu ħniena. Ħelin dawk li huma safja b'qalbhom għax huma jaraw l-Alla. Nitolbu. Qarbinna mulej bis-sagrament tas-sema li hu tifkira għal dejjem fil-passjoni ta' ibnek. Għamel li dan id-don li hu tawulna bimħabba blaqis ikun jiswa għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom alla lista kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispir Santu. Amen. Immorru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmieta bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. U iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil minn xtutna u natu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università tal-Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu ikun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li tħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. Fl-isem tal-Missier tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-misteri tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu tgħammed fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li titent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrilna d-dubietna palma nafru l-minuħati għalina. U la daħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbirek inti fost nisa, imbirek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbirek inti fost nisa, imbirek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek,
imbirg inti fost in-nisa, imbirg il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbirg inti fost in-nisa, imbirg il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbirg inti fost in-nisa, imbirg il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbirg inti fost in-nisa, imbirg il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbirg inti fost in-nisa, imbirg il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbirg inti fost in-nisa, imbirg il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbirg inti fost in-nisa, imbirg il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbirg inti fost in-nisa, imbirg il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missier li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. It-tieni misteru minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu wara minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewiet itqaddis ismek tiġi sal-narek, ikolli titend kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, afrilna d-nubitna bħalma nafru l-minuħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib, izdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbirg inti fost in-nisa, imbirg il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbirg inti fost in-nisa, imbirg il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbirg inti fost in-nisa, imbirg il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbirg inti fost in-nisa, imbirg il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbirg inti fost in-nisa, imbirg il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbirg inti fost in-nisa, imbirg il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbirg inti fost in-nisa, imbirg il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbirg inti fost in-nisa, imbirg il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbirg inti fost in-nisa, imbirg il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbirg inti fost in-nisa, imbirg il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missier li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. It-tielet misterju minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-salda talla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek tiġi sal-nadek, ikolli titend kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, afrilna d-nubitna bħalma nafru l-minuħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib izdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbirg inti fost in-nisa, imbirg il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbirg inti fost in-nisa, imbirg il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbirg inti fost in-nisa, imbirg il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur miegħek, imbirg inti fost in-nisa,
imbirek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija s-sinur miegħek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija s-sinur miegħek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija s-sinur miegħek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija s-sinur miegħek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija s-sinur miegħek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija s-sinur miegħek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria għal Missier li benu Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Ir-raba misterju minn tad-dawl. Meta sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikolla titent kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għafrilna d-dubietna palma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja li jassinur miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja li jassinur miegħek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja li jassinur miegħek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja li jassinur miegħek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja li jassinur miegħek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja li jassinur miegħek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja li jassinur miegħek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja li jassinur miegħek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja li jassinur miegħek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja li jassinur miegħek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria għal Missier li benu Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-ħames misteru tad-dawl. Meta sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għid. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikolla titent kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għafrilna d-dubietna, palma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja li jassinur miegħek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja li jassinur miegħek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja li jassinur miegħek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja li jassinur miegħek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja li jassinur miegħek, imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Slim għalik Marija bil-grazzi mnijassinu miegħek, imberkin fost nisam birek il-frott ġiftijak ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mnijassinu miegħek, imberkin fost nisam birek il-frott ġiftijak ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mnijassinu miegħek, imberkin fost nisam birek il-frott ġiftijak ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mnijassinu miegħek, imberkin fost nisam birek il-frott ġiftijak ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mnijassinu miegħek, imberkin fost nisam birek il-frott ġiftijak ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missir li benu Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nejdu issa is-salva Reġina fl-imkien. Slim għalik Sultana tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana. Slim għalik lila kienajtu għal xaħna it-turufnati u liet Eva. Lila nitnedu aħna li nibku u nofru f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mill-avukati tagħna. Dawwar lejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu. Frott imbierek tal-ġuf tiegħek. U ħanina u pija u ħelwa Verġina Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi salnatek, ikolli tidentik fis-samajk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina l-lum, għafrilna d-nubietna palma nafru minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi li jassinu miegħek, imberkinti fost nisa, imbirek il-frott ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missir li benu Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erbieħ tal-purgatorju, għatijom u malej il-mistieħ ta' dejjem, Id-daw ta' dejjem jiddililhom. jistumu fil-paċi. Amen. Amen. Il-litanija lawretana. Mulej ħnina. Mulej ħnina, Kristu ħnina. Kristu ħnina, Mulej ħnina. mulej ħnina, Kristu ismana. Kristu ismana, Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qattal tagħna. Misir etern Alla. Ħenna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja. ħenna lina, Spiritu qaddis Alla. ħenna lina, Trità qaddis Alla wieħed. ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina, Imqazza Alla. itlob għalina, Imqazza xebba ta' xbejbiet. itlob għalina, Om ta' Kristu. itlob għalina, Om il-Knisja. itlob għalina, Om tal-ħnina. itlob għalina, Om tal-grazzja talla. itlob għalina, Om it-tama. itlob għalina, Om l-iżjed safja. itlob għalina, Om l-iżjed nadifa. itlob għalina, Om u xebba. itlob għalina, Om bla teba. itlob għalina, Om li tistħol imħabba. itlob għalina, Om tal-aġeb. itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb. itlob għalina, Om ta' min ħalaqna. itlob għalina, Om ta' min salvana. itlob għalina, Xebba kollu kaqal. itlob għalina, Xebba tistħol kull ima. itlob għalina, Xebba tistħol kull foħrija. itlob għalina, Xebba kollu kseta. itlob għalina, Xebba kollu ħnina. itlob għalina, Xebba dejjem marbuta malla. itlob għalina, Merda qdusija. itlob għalina, Tron tal-erf. itlob għalina, Bidra l-ferħ tana. itlob għalina, Amaret il-Spiritu Santu. itlob għalina, Amaret kull grazzja. itlob għalina, Amaret kull tiba. itlob għalina, Warda mistika. itlob għalina, Torta David. itlob għalina, Torta lavorju. itlob għalina, Dar ta' deb. itlob għalina, Arke ta' rabta ġdida. itlob għalina, Bib ta' sema. itlob għalina, Kewba ta' filgħodu. itlob għalina, Saħħa tal-murda. itlob għalina, Ken tal-mitimbin. itlob għalina, Farax tal-imniktin. itlob għalina, Farax tal-immigranti. itlob għalina, Għajnuna tal-insara. itlob għalina, Sultan tal-anġli. itlob għalina, Sultan tal-patriarki. itlob għalina, Sultan tal-profeti. itlob għalina, Sultan tal-apostli. itlob għalina, Sultan tal-martri. itlob għalina, Sultan tal-konfessuri. itlob għalina, Sultan tal-verġni. itlob għalina, Sultan tal-qaddisin kollha. itlob għalina, Sultana mnisla minn l-ewwel teba. itlob għalina, Sultana mtella s-sema. itlob għalina, Sultan tal-Rosarju mqaddes. itlob għalina, Sultan tal-familja. itlob għalina, Sultan tal-paċi. itlob għalina,
ħaruf talet neħi d-dubiet ta' dinja, Għafrilna nitolbuk mulej. ħaruf talet neħi d-dubiet ta' dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talet neħi d-dubiet ta' dinja, Ħenna lina. lina. Itlob għalina għaddisom malla Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati l-inna għaddija tijek mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tal-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqadsa u glorjusa Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu l-lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost il-qtajja tas-sema. Idfa bil-qawwa talla fil-qieħ tal-infern lix-xitan u l-ispirit ħżina l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-arwieħ. Amen. Talba l San Giusepp, slim għalik ħarries tal-fedej u arus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek l-libnu, fik Marija tqedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għaqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Litanija qasira tal-qaddisin. San Giusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. u intom il-qaddisin protetturi kollha tagħna. Itolbu lill-Alla għalina. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtilna t-tifkir tal-passjoni tiegħek għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem quddiem tiegħek hekk li nħossu fina bla jeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nejdu flimkien, ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu is-Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima. Imbirka l-mqadsa u makulata konċizzjoni tagħha. Imbirek it-lok glorjuż tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om. Imbirek San Giusepp arus kassismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.